Malta l-qudiem hija din it-tema tal-Konvenzjoni Nazzjonali tal-Partit Nazzjonalista u li se tkun qed issir nhar il-21 u 22 ta' frar. Konvenzjoni li tħabbret wara li l-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borch kien wiegħed li din il-konvenzjoni tkun qed isservi bħala spazju miftuħ fejn l-idejat, l-enerġija u l-esperjenzi tan-nies jingħaqdu f'viżjoni li tifforma l-politika tal-Partit Nazzjonalista. Il-konvenzjoni li lan tagħha huwa li tiġbor dak li għandhom xi jgħidu in-nies se tkun qed titqassam fuq jumejn. Fil-fatt, fil-ftuħ ta' din il-konvenzjoni, is-Sibt 21 ta' frar se jkun qed jindirizza l dawk preżenti il-President tal-Kunsill Ġenerali Mark Anthony Sammut u warajh iċ-Chairperson tal-Konvenzjoni George Vital Zammit, fejn anka se jkunu qed isiru numru ta' workshops imexxija mingħand ta' moderaturi. Fl-aħħar ġurnata ta' din il-konvenzjoni l-ħadd 22 ta' frar bejn id-9 ta' filgħodu u n-nofsija, ir-rapporters ta' kull workshop jippreżentaw il-konklużjonijiet tagħhom waqt li ssir diskussjoni bis-sem ta' numru ta' esperti minn oqsma differenti. F'din il-konvenzjoni se jkunu 6 it-temi prinċipali. Malta kif nafuha Malta illi tgħix sewfija. Ġid illi tassew jilħaq il-kulħadd, komunitajiet b'saħħithom, gvern illi jieħu ħsiebek, Malta lesta għal-għada u għawdex fil-qalba tal-viżjoni nazzjonali. Din il-konvenzjoni se tkun miftuħa għal daw kollha li jixtiequ jsemmaw leħinhom u għalhekk minn barra tesserati tal-Partit Nazzjonalista kulħadd huwa mħeġġeġ jieħu sem attiv f'dan il-proċess ta' dialogu. Il-Partit Nazzjonalista qed jistieden ukoll lill-imsieħba soċjali u l-korpi kostitwiti kif ukoll laqdiet ewlenin tal-pajjiż biex flimkien jagħtu l-kontribut tagħhom. Il-qofol ta' din il-konvenzjoni jintlaħaq bl-indirizz tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borch.